Il-ħadd it-tajjeb, illum 18 ta' Frar, l-ewwel ħadd tar-Randan, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Arċipretali ta' San Nikola ta' Bari fis-Siġġiewi. Matula se jiġi ċċelebrat ir-rit tal-għażla u loti tal-isem lil numru ta' persuni adulti li qed jippreparaw biex jirċievu s-sagramenti tal-Magħmudija, il-Griżma tal-Isqof u l-Ewkaristija fil-Fġieli tal-Għid il-Kbir f'Marzu li ġej. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Cicluna flimkien mal-Arċipriet Dun Joseph Mifsud u membri mill-Presbiterju ta' Siġġiewi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. I would like to greet a number of our friends who today are going to write their names in the book of the elect, those who have decided to be baptized at Easter. Għanna grupp sabiħ ta' adulti li se jitamdu jisiru nsara, jirċivu s-sagrament ta' Griżma u jitqarbnu għall-ewwel darba f'Lejt il-Kbir u llum l-ewwel ħadd tar-Randan se jniżlu isimhom fil-ktieb tal-Magħżulin tal-Katekumeni. Nitolbu ħafna lihom u nawgurawlhom ikunu magħna għall-ewwel parti tal-quddiesa qabel l-offertorju mbagħad joħorġu għaliex ikunu jistgħu jieħdu sehem fil-quddiesa magħna wara li jsiru nsara f'Lejt il-Kbir. Nitolbu ħafna lihom. Nitolbu wkoll għad-don tal-vokazzjonijiet illum l-ewwel ħadd tar-Randan għaliex fil-Knejjes ta' Malta illum qed issir il-ġabra għas-seminarju. Dan il-post li fih aħna s-saċerdoti djoċeżani ħadna il-taħriġ, il-formazzjoni tagħna fejn hemm grupp ta' żgħażagħ qegħdin iħejju għas-saċerdozju u għandna bżonn l-appoġġ tagħkom u t-talb tagħkom. Għalhekk il-messaġġ li qed inwassal mill din il-Knisja Arċipretali tas-Siġġiewi llum
huwa għall-poplu kollu tagħna biex inkunu ta' support għas-seminarju fil-Ġabra li qed issir bħallum. Iktar tard tisimgħu wkoll il-messaġġ tagħna l-isfijiet li se naqrah jien għax hekk ma naqrax jien tgħidu ġejtu ma qrajtulniex, mettulniex inti live. Il-pastorali tisimgħuha live. Imma ħu tiegħu ninġabru biex nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna fil-bidu ta' din il-mixja tar-Randan f'riġlejn is-salib imqaddes li huwa il-fejqan tagħna u l-ħarsien tagħna. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatila li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu il-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Alla kellem lil Noè u lill-uliedu miegħu u qalilhom: Arawni, hawn jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom, ma' kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, ma' tjur u mal-bejjem, ma' kull bima selvaġġa li hemm magħkom u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mill-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom li qatt iżjed ma jinqered, ebda laħam ħaj bl-ilmijiet tad-dilluvju u qatt iżjed ma jkun hemm dilluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla: dan ikun is-sinjal tal-patt li jien qiegħed nagħmel bejni u bejnkom u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fi sħab u jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. Meta niġma' is-sħab fuq l-art u tfetx il-qawsalla fi sħab, jien niftakar fil-patt bejni u bejnkom u bejn kull ruħ ħajja f'kull laħam. U ma jkunx hemm iżjed ilma ta' dilluvju biex jeqret kull laħam ħaj. Il-kelma tal-mulej. Il-modijiet tal-mulej jkollhom tjieba u fedeltà. Il-modijiet tal-mulej jkollhom tjieba u fedeltà. Triqatek mulej għarrafni, fil-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà. Ftakar fil-ħniena u tjieba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tjieba tiegħek. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, Kristu wkoll mid-darba għal dejjem minħabba d-dnubiet u li kien ġust, miet għall-inġusti
biex iressaqkom lejn Alla kien mot il-mewt fil-ġisem imma ħal ħajja fl-ispirtu li bih mar ixandar is-salvazzjoni lill-erwieħ li kienu magħluqa fil-ħabs. Dawn kienu l-erwieħ ta' dawk li darba ma rridux jisimgħu meta Alla qatt jistenna bis-sabar fi żmien li Noè kien jibni l-arka. Ftit jiġifieri 8 biss salvaw bis-saħħa tal-ilma. Dan l-ilma huwa tixbija tal-magħmudija li issa issalva lilkom ukoll. Mhux għax tnaddaf il-ħmieġ tal-ġisem, imma għax jitalba lil Alla ħirġa minn kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u għandu taħtu is-setat u l-qawwiet tal-anġli. Il-kelma tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert u baqa' fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. Kien jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilea jxandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna tal-Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Arrandan ta' dis-sena aħna l-isfijiet qed nipproponu biex bħala pajjiż u bħala nsara nirriflettu fuq il-5 doni mingħand il-mulej li l-poeta nazzjonali Duncan Bsajla ifakkarna fihom fl-innu Malti. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-sliem. L-ewwel don u d-den, il-kapaċità li wieħed jifhem, jaraf u jiddeċiedi li jażel it-tajjeb mill-ħażin. Fl-ewwel ħadd tar-Randan tlabna s-salm: triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-kelma tal-mulej hija kelma ta' erf u mhux ta' bluha, kelma li se tagħmillek dejjem il-ġid. L-erf u l-għaqal li waslu wkoll biex nieħdu deċiżjonijiet li jmorru lil mill-interessi personali. Il-bniedem għaref u l-mexxej jaqli huma dawk li fid-deċiżjonijiet tagħhom jinkludu lil kulħadd, inkluż lil dawk li ġejjin warajna. Jekk nixtiequ lil kliem tant sabiħ tas-sostenibilità
u tal-inklużjoni verament ifissru xi ħaġa, irridu nkunu dawn it-tip ta' mexxejja u ċittadini. It-tieni don u l-ħniena li għamilna nixbħu tassew lill-Alla kif ifisser San Pawl, Alla għani fil-ħniena tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna meta aħna konna mejta minħabba fid-dnubietna tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi. Il-mulej jgħidilna li l-imħabba tagħna trid tkun imħabba ta' modrija u dan kollu jinġabar fil-kelma ħniena li tħenn tfisser li tgħin lil xi ħadd fil-mument ta' bżonn imma wkoll li qalbek tħabbat dejjem għal proxmu tiegħek. Li tħenn tfisser ukoll li flok tiġġudika, tikkundanna u tkisser persuni oħra minn wara screen, tażel li f'kull persuna tara dik l-umanità komuni li tagħmilna tassew aħwa. F'dinja fejn hu faċli ħafna li nafġu u narmu lin-nies bil-kliem u bil-emil tagħna, tajjeb nistaqsu bliema mod aħna l-insara nistgħu nkunu xhieda tal-ħniena ta' Alla li mingħajr ma tinjora l-verità tfittex dejjem li tolli lil min jinsab maffeċċ taħt il-piżijiet tal-ħajja. Fir-Randan tajjeb ukoll li bħala nsara nagħmlu l-esperjenza sabiħa tal-ħniena ta' Alla billi nersqu għas-sagrament tal-qrar fejn iltaqgħu mal-għajn tal-ħniena. It-tielet don li jsemmi Dunkarm fl-Innu Malti u d-don tas-saħħa. Meta naħsbu fuq is-saħħa qed ninkludu s-saħħa fiżika u s-saħħa mentali kif ukoll is-saħħa spiritwali. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu Ġesu ġabilna l-kelma salvazzjoni li tfisser benesseri, jew inkella well-being bl-Ingliż, sigurtà u fl-aħħar mill-aħħar saħħa bil-Latin salus. Għalhekk il-kelma salvazzjoni propju l-istedina biex inħarsu lejn is-saħħa tagħna b'mod holistiku. Ġesu jimpurtah minna u jridilna l-ġid u jrid ifejjaqna mid-dbatijiet tagħna. Fir-Randan u fl-Għid Imqaddes Ġesu sej fostna bħala t-tabib tar-ruħ. Għandna bżonn nilqgħu f'qalbna biex inkunu nistgħu nfiequ. Xi drabi nistgħu wkoll innaqsu ftit mill-għaġla ta' kuljum u nħarsu madwarna. Jista' jkun hemm kollega li għaddejja minn mument diffiċli, ġar li saħħtu marret lura, u għom jew missier li tilfu xogħolhom, li nieqfu, nintebħu, nisimgħu, nitkellmu u nakkumpanjaw lil xi ħadd li qed ibati tista' tassew tkun l-ikbar għotja ta' karità għal dan iż-żmien tar-Randan. Ir-raba' don u l-għaqda li ġejja mill-fatt li nirrispettaw lil xulxin u niddeċiedu li naħdmu flimkien u niġbdu ħabel wieħed. Minkejja li xi drabi ma naqblux. Tajjeb nitolbu għad-don tal-għaqda fil-koppji tagħna, fil-familji, fil-parroċċi u fil-Knisja. Imma nitolbu wkoll għall-għaqda fost il-poplu tal-istat tagħna li din is-sena qed jiċċelebra 60 sena indipendenti u 50 sena Repubblika. Biex nimxu l-qoddim bħala soċjetà għandna l-urġenza niskopru mill-ġdid l-arti tad-dialogu rispettuż. Speċjalment fuq livell politiku, id-dialogu ta' spiss u interpretat bħala sinjal ta' djufija. Xi drabi għandna tendenza nippreferu persuna li biex toħnoq lil-ħnat tal-oħrajn tattakka, twaqqa u tweġġa bi kliema. Dan il-mod il-ġid komuni qatt ma jista' jintlaħaq u żgur li qatt mhu se niksbu l-għaqda.
Hekk kif il-pajjiż qed iħejji ruħu għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u l-Parlament Ewropew, inħeġġu lil kull min hu involut fil-ħajja pubblika u politika sabiex ma jibżax jagħżel it-triq kuraġġuża ta' smigħ umli u ta' dialogu rispettuż. Il-ħames u l-aħħar don li nsibu fl-Innu Malti u dak ta' sliem. Flejt il-kbir niftakru fit-tislima tal-irxoxt. Is-sliem għalikom. San George Preka wkoll kien jisħaq li għandna nilqgħu lil xulxin b'din it-tislima. Kien jgħidilna għejdu lil xulxin il-paċi miegħek, il-paċi magħkom. Iżda l-paċi ma tiġix mill-kliem jew mill-fom biss, imma mill-qalb. Ma tistax tagħti il-paċi lil ħaddieħor jekk f'qalbek m'għandekx paċi. Kif jinsisti Dunkarm, il-paċi tibqa' dejjem don mill-mulej. Għandna bżonn il-paċi fid-dinja, il-paċi bejnietna, il-paċi fil-familji tagħna u l-paċi f'qalbna. Tista' tkun l-akbar sinjur tad-dinja, imma jekk f'qalbek m'għandekx il-paċi, inti bniedem fqir. Min għandu l-paċi ikun f'liema ċirkostanza jkun jom fl-ikbar barka tal-mulej. Illum faċli naqtaw qalbna quddiem il-ħafna konflitti li għaddejjin fl-Art Imqazza, fl-Ukrajina, fis-Sudan, f'postijiet oħra. Huma l-mexxija tal-pajjiżi li għandhom is-seta u r-responsabbiltà iwaqfu din il-qerda assurda. Madankollu aħna lkoll imsejħin inkunu bennejja tal-paċi. Il-paċi jew il-vjolenza ta' bejnietna jiddependu fuq id-deċiżjonijiet kbar u żgħar li nieħdu ta' kuljum. Il-paċi ifrod deċiżjonijiet tajba u responsabbli. Meta ninjoraw il-verità u l-ġustizzja, meta rridu dejjem ikollna raġun u meta s-suċċess u l-flus isiru l-idoli tagħna, inkunu qed niżraw iż-żerrija tal-vjolenza. Iżda meta nersqu lejn Kristu msallab u rxoxt u nitlu fl-iskola tal-imħabba tal-mulej, inkunu qed ninfetħu għad-don tal-paċi tiegħu biex flimkien miegħu insiru bennejja tal-paċi. Hekk kif bnejna din il-mixja ta' 40 jum, il-barka tagħna fuqna u fuq pajjiżna dik ta' Ġesu stess. Il-paċi magħkom. Reverend Father, Easter is drawing near, and so these catechumens, whom I now present to you, are completing their period of preparation. They have found strength in God's grace and support in our community's prayers and example. Now they ask that after the celebration of the scrutinies, they be allowed to participate in the sacraments of baptism, confirmation, and the Eucharist. Those who are to be chosen in Christ come forward together with their godparents. Mijena Belba. Jiangsong Caruana.
Jerónimo Castro Puentes. Georgina Clarkson. Shwen Lee. Yuzei Lin. Aying Liu. Amanda Jasmine Mbarek Ajus. Muskan Kara Pulicino. Manisha Sawarud. Jung Wang. Ying Zhao. Ji Zong. Or Xin Fi Zong. My dear friends, these catechumens have asked to be initiated into the sacramental life of the Church this Easter. Those who know them have judged to be sincere in their desires. During the period of their preparation, they have listened to the word of Christ and endeavored to follow his commands. They have shared the company of their Christian brothers and sisters and joined with them in prayer. And so, I announce to all of you here that our community has decided to call them to the sacraments. Therefore, I ask their godparents to state their opinion once again so that all of you may hear. As God is your witness, do you consider these candidates worthy to be admitted to the sacraments of Christian initiation? And now, my dear catechumens, I address you. Your own godparents and teachers have spoken to your favor. The Church, in the name of Christ, accepts the judgment and calls you to the Easter sacraments. Since you have already heard the call of Christ, you must now express your response to that call clearly and in the presence of the whole Church. Therefore, do you wish to enter fully in the life of the Church through the sacraments of baptism, confirmation, and the Eucharist? Then give your name. Waqt li dawn ħutna inniżlu isimhom fil-ktieb nitolbu ħafna lihom. 中 Z. Okay. Bella. Wang Junge.
Muskan Kara. Manisha. Liu Aying. Amanda.林有哲。李雪媛。Jerónimo. Georgina. Jen Sung. Migena Grace. Dear friends, I now declare you to be members of the elect, to be initiated into the sacred mysteries at the next Easter Vigil. Thanks be to God. Atuhom ċabċipa kbira. God is always faithful to those he calls. Now, dear friends, it is your duty, as it is ours, both to be faithful to him in return and strive courageously to reach the fullness of truth which your election opens up before you. Godparents, you have spoken in favor of these catechumens. Accept them now as chosen in the Lord and continue to sustain them to your loving care and example, and then they come to share in the sacraments of God's life. Now, I invite the godparents and the catechumens to stand up, and the godparents will put their right hand on the right shoulder of the candidates.
as we pray the intercessions for the elect. My brothers and sisters, in beginning this period of Lent, we look forward to celebrating at Easter the life-giving mysteries of our Lord's suffering, death, and resurrection. These elect, whom we with us to the Easter sacraments, will look to us for an example of Christian renewal. Let us pray to the Lord for them and for ourselves, that we may be renewed by one another's efforts and together come to share the joys of Easter. That our catechumens, now elected, may always remember the day of their election and be grateful for the blessings they have received from heaven, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That together we may fruitfully employ this Lenten season to renew ourselves through self-denial and works of holiness, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That their teachers may always convey the beauty of God's word to those who search for it, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That their godparents may be living examples of the gospel, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That their families, far from placing obstacles in the way of these elected, may help them to follow the promptings of the Spirit, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That our community, during this Lenten period, may grow in charity and be constant in prayer, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who have not yet overcome their hesitation may trust in Christ and come to join our community as our brothers and sisters, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That during this Lenten period, all members of the Church become more aware of what is essential to grow in faith and our relationship with God, and from Him get the strength to do His will, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Father of love and power, it is your will to establish everything in Christ and to draw us into His all-embracing love. Guide these catechumens in the days and weeks ahead. Strengthen them in their vocation, build them into the kingdom of your Son, and seal them with the spirit of your promise, through Christ our Lord. Amen. My dear friends, you're about to set out on the road that leads to the glory of Easter. Christ will be your way, your truth, and your life. In His name, we send you forth from this community until we meet again for the scrutinies. Walk always in His peace. Thanks be to ħana nselmulhom issa joħorġu mill-Knisja għax għadhom mhumiex insara biex jieħdu sehem fil-quddiesa, komplament, u nagħtuhom ċabċipa kbira u nagħmluhom kuraġġ.
Saħna li għadnaw nejdu l-kredu għalix daw jgħiduh maħna mbagħad meta jsiru nsara. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum meġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mdija waħda l-maħfra tan-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħar il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes dan il-għamla ta' takkis. U bir-reb tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħażen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-għajf din il-ħajja, sa ma naslu biex tieħdu sema l dejjem fl-ikla tal-għajt fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem
ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Nikola u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titind kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, da tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti meħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Aħna tqarbilna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li nieklu lil dak li tassew il-ħobb sħaj u ngħixu ta' bilħaq kull kelma li toħroġ minn fomkom bi Kristu Sidna. Illum qed jitqasmu daw is-santi bit-talba tal-vokazzjonijiet, nitlob lil familji kollha li nitolbu din it-talba biex ikonna d-don tal-vokazzjonijiet. Il-ġimgħa d-dieħla mbagħad titqassam din is-santa li fiha lil Malti. Tajjeb li din is-sena speċjali kull jum min jixtieq nitolbu t-talba tal-Innu Malti. Dan ħan jirċievu ħafna santi għax il-koll qattu bil-għaqal allura santa kull ġimgħa tajjeb. Nirringrazzja ħafna l-parroċċa ta' San Nikola Siġiwi tal-li laqgħuna, nitolbu ħafna għal dawn l-adulti li se jsiru nsara flajt il-kbir. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Wara dil-qudiesa se nagħmel żewġ titrabi ħajsiru nsara wkoll. Nagħtuhom ċabċipa kbira, basta ma jqamuhomx. Wasalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali Arċipretali ta' San Nikola ta' Bari fis-Siġġiewi. Is-Siġġiewi ilu parroċċa minn qabel l-1436, iżda mill-Knisja l-qadima ma fadalx ħlief parti minn kappella. Il-Knisja li hemm illum bdiet tinbena fl-1675 fuq disinn ta' Lorenzo Gaffà u tlestiet 13 il-sena wara. Fl-1862 tkabbret fuq disinn ta' Dr. Nicole Zamit. Frott l-impenn ta' saċerdoti, reliġjużi u numru kbir ta' lajċi, il-parroċċa ta' Siġġiewi hija komunità ħajja li tistinka biex tgħix dak li tiċċelebra fl-Ewkaristija. Filwaqt li nirringrazzjawkom talli anke llum ingħaqadtu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni, inħeġġukom iżżuru l-website behold.mt biex tidħlu aktar fil-fond tal-Evanġelju tal-Liturġija tal-lum. Fil-website issibu wkoll għajnuna għat-talb u riflessjoni spiritwali berruq fil-kultura u arti Maltija. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd u tarif ieħor minn fuq il-website bekids.mt. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.